Il-kumpaniji Maltin qed jingħataw servizz ferm iktar effiċjenti minn bordijiet li jassiguraw inqas burokrazija, fost oħrajn bit-tnaqqis fi żmien ta' stennija biex jinstemaw l-appelli f'każi fejn kumpaniji jilmentaw minn inġustizzja brabta ma' xi sejħa għal offerti. Fir-rapport dwar l-2016 mill-Kumitat tal-Kuntratti, it-Tribunal għal Sanzjonijiet Kummerċjali u l-Bord tal-Appelli magħruf bħala l-PCRB kien spjegat li saru 125 appell minn kumpaniji privati dwar sejħiet tal-offerti, b'ebda appell ma baqa' pendenti jew inġar għal din is-sena. Il-Ministru għall-Finanzi ifisser kif issa dawn it-tliet istituzzjonijiet indipendenti se jingħaqdu biex ikun hemm ferm iktar kontabilità u trasparenza fl-operat kummerċjali f'Malta. Dawn it-tliet istituzzjonijiet taw rendikont tagħhom, jien għandi pjaċir ngħid li għamilna qabżiet kbar f'dawn l-aħħar 4 snin fejn il-żmien tal-appell u anke tal-kontratt sar ħafna. Dak huwa l-mod kif neħi l-burokrazija fil-pajjiż. U wkoll illi damu jistennew biss 3 ġimgħat, pereżempju, għall-appelli, u allura m'hemmx backlog. M'hemmx bħalma sibna aħna backlog kbira ta' każijiet u ta' tenders li ntefgħu hemm l-appelli qatt ma nstemaw. Dak il-gvern effiċjenti. Dawn huma proċessi li jinvolvu l-ewwel u qabel kollox flus il-ħaddiem li jħallas it-taxxa li għandu dritt ikun jaf dawn fejn qed jintefqu. Fuq kollox se jibqa' l-impenn tal-gvern li tkun miġġielda l-burokrazija għaliex din ma tattirax investiment lejn pajjiżna u bekk isofru l-kumpaniji Maltin. Dan anki billi kumpaniji privati li jwettqu inġustizzji fl-impjiegi ikunu sanzjonati mill-bord għal sanzjonijiet kummerċjali u ma jkollux dritt li jitfa' jew jakkwista tender sa żmien sentejn. Iżda għal kumpaniji, speċjalment għal dawk li għadhom jibdew, dan kollu xi jfisser. Li qed jaraw issa li dan pajjiż modern illi hemm sistema mod illi anke fuq il-computer li daħħalhom imx għalfejn ħafna dawk il-karti illi taf illi ma jdumux ħafna qabel ma inti sa tieħu risposta li dal-proġett ikun jista' jibda fi żmien, ma tistax twaqqaf illi xi ħadd jappella kontra dik id-deċiżjoni, però dik id-deċiżjoni mbagħad m'għandix għalfejn tieħu 3 xhur, tieħu 3 ġimgħat u allura l-proġett ikun jista' jsir.